Xi drabi, medium wieħed mhux biżżejjed sabiex nistħarġu tema. Il-kittieba Lianna Lul, il-fotografa Giola Cassar u l-mużiċist Kenneth Sacco ingħaqdu flimkien sabiex jesploraw il-bjuda u t-tifsiriet differenti tagħha. F'din ir-rokna nagħtu ħarsa lejn il-kitba id fit ma' arti oħra. Il-proġett Bjuda beda mill-imħabba tiegħi għall-abjad ikolli ngħid. U minn hemmhekk imbagħad sibt mod kif anki naħdem ma' artisti oħra. Għaliex Bjuda, għaliex l-abjad huwa l-bidu biex ngħidu hekk, l-abjad jista' jkun ħafna affarijiet, ħafna elementi u jista' ma jkun xejn ukoll. U allura fl-abjad rajna din il-potenzjalità illi tinħoloq xi ħaġa u li anke l-udjenza mbagħad toħloq xi ħaġa. Waqt dan il-proċess kollu ma konna konxi illi l-abjad ma bdejnieħx aħna biex ngħidlek, illi kien hemm diversi oħrajn illi kitbu bl-abjad, illi ħadmu bl-abjad, u allura fittixna anke illi inselmulhom permezz ta' dan il-proġett. U fil-fatt it-titlu Bjuda huwa wkoll it-titlu ta' poeżija ta' Duncan Psajla, u allura dan il-ktieb mhuwiex biss anke ħarsa preżenti jew il-qudiem imma wkoll ħarsa lura f'dan is-sens. Il-proġett Bjuda beda bejn Lien u bejn Kenneth Sacco fejn ħsibna fl-idea ta' Bjuda u ddeċidejna li l-punt ta' tluq ta' dan il-proġett ħajkunu l-poeżiji ta' Lien. Lien tatni poeżiji differenti u jiena riflettejt fuqhom, ħadd oġġetti, provajt ritratti differenti bbażati fuq riċerka li konna diġà għamilna u minn hemmhekk komplejna nespandu l-proġett. Lien mbagħad ħadet l-oġġetti tiegħi u inspirat ruħha mir-ritratti tiegħi u kienet il-ritratti u l-poeżiji u krea l-mużika wkoll. Dan il-proġett inħadem fil-qafas tal-Aġenzija Żgħażagħ u allura fittixna wkoll illi naħdmu maż-żgħażagħ biex nisimgħu x'għandhom xi jgħidu fuq dan l-aspett. U allura bejn li kont qed naqra u nisma' u nfittex u nara, fl-istess waqt kellimna maż-żgħażagħ biex naraw xi fisser għalihom u għamilna wkoll stħarriġ. U minn hemmhekk imbagħad bdejt infassal il-poeżiji, bdejt nikteb il-poeżiji, diġà kien hemm xi ideat li kienu nħmew qabel u komplejt niżviluppahom u naġinhom. Minn hemmhekk imbagħad daħlet Giola Cassar, il-fotografa, illi rat dawn l-elementi ewlenin fil-poeżiji u ħadmet bihom. Meta ħadet ir-ritratti reġgħet ġiet lura għandi, sadattant Kenneth Sacco kien qiegħed jara x-xogħol tagħna jiżviluppa u jaħdem fuq il-mużika u jkolli ngħid allura kien proċess organiku ħafna illi permezz tiegħu ħdimna fi 3 dixxilpini differenti imma li fl-aħħar mill-aħħar jikkumplimentaw ħafna lil xulxin. Meta lestejna x-xogħlijiet kollha, it-tliet xogħlijiet iddeċidejna li naqduh fi ktieb u l-irwol tiegħi kien ukoll li nara li l-ktieb jingħaqad flimkien kif xtaqnieh fil-bidu. Ħarisna lejn elementi differenti, irriċerkajna affarijiet differenti u mbagħad ukoll estendejnieh fil-wirja. Il-wirja kienet esperjenza u dewqa mill-ktieb, iżda l-ktieb l-għan tal-ktieb kien li jiqpa' u l-arrej jista' jiqpa' jesperjenza il-3 elementi bil-mod ta' kif jixtiequ. Jiena nħobb ngħid meta dak li jkun jikkollabora l-idejat mhux sempliċement jiżdiedu imma jimmultiplikaw, jittriplaw. L-idejat iġibu iktar idejat biex ngħid hekk. U dan is-sens kollaborattiv anke bejn mhux biss bejn il-kittieba ma bejn artisti minn oqsma differenti, naħseb li jagħti ħafna nifs lill-kitba u lill-ġeneri l-oħrajn u permezz hekk nistgħu biss nitgħallmu u nikbru jkolli ngħid.
Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.